Jew titlaq int jew inniżluk aħna u b'sabta. Dan kien il-kliem li juża l-eks-President tal-Għażad tal-Partit Nazzjonalista David Grischti f'dikjarazzjoni ħarxa fuq Facebook indirizzata lil kap Nazzjonalista Adrian Delija. L-avukat Grischti meqjus bħala figura prominenti fil-fazzjoni ta' Simon Busuttil kompla jikkonferma l-qasma fil-Partit Nazzjonalista u qal Delija li qażżes lil kulħadd bil-gideb u r-rikazz tiegħu. Adrian, issa qażżist lil kulħadd ta' rida tajba bil-gideb u r-rikat tiegħek lejn min jirrappreżentana u min ġie elett demokratikament mill-poplu li int m'intix. Grischti żied jgħid li Adrian Delija ilu 2 u nofs jaħli żmien u m'għamel xejn. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Grischti fetħilha kontra l-kap Adrian Delija u għajru għażjien. Warrab int għax int l-għażjien l-inkompetenti li ma għamel xejn f'2 u nofs sħaħ u li ġab xeba firda u mibeda fil-partit. Grischti semma l-inkompetenza tal-kap u qal li Delija ġellet n-nazzjonalisti u farrak partit. Spiċċaj ġellit lil ħafna nazzjonalisti ma' nazzjonalisti oħra dak l-achievement tiegħek li farrakt partit aktar milli sibtu. L-avukat Grischti li dejjem kien ta' feles u offra spalla lil fazzjoni Busuttil akkuża lil Delija li uża l-karta tal-mibeda u li prova jfarrak il-moviment żgħażagħ Partit Nazzjonalista. Kull ma għamiltu huwa li waqqaft struttura oħra żgħażagħ li jadurawk biex tipprova tfarrak l-MZPN li tant tatna nies ta' kwalità tul is-snin. Ara għalhekk li tifret u ġellet King int bħal dejjem. Grischti fetħilha wkoll fuq is-sitwazzjoni finanzjarja imwera fil-Partit Nazzjonalista u qal lil Delija biex imur imexxi xi gallinar. U jekk ma tħallsuhx lura fi żmien stipulat, aħna li niġbdu t-tapit imbagħad mur mexxi xi gallinar x'imkien minflok. Tul il-kitba qibsa tiegħu lejn Adrian Delija, David Grischti fakkar li Delija ma ġiex elett mill-poplu fil-Parlament u f'botta ċara li ta' Busuttil ġew eletti min-nies għajjar lil Delija tost u li qed juża diżonestà intellettwali meta jitlob biex xi nies iwarbu. U issa għandek il-wiċċ tost u d-diżonestà intellettwali biex titlob lil min ġie elett mill-poplu li int m'intix biex iwarbu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.